Sal-aħħar ta' Diċembru li għadda, f'pajjiżna kien hawn 586 tifel u tifla bi bżonn ta' ħarsien alternattiv minn dak tal-ġenituri naturali tagħhom. 222 minnhom qed jiġu fostered minn persuni li mhumiex qrabathom, 116 fostered ma' qrabathom u 248 fid-djar ta' tfal. Fil-Konferenza Nazzjonali dwar il-Fostering, il-Prim Minisrtu Joseph Muscat qal li dan huwa suġġett emozjonali ħafna, fejn sfortunatament għal raġunijiet diversi bħal mart u l-vizzi titieħed id-deċiżjoni diffiċli iżda fl-aħjar interess ta' tfal li dawn joqogħdu għal perjodju ġili anke għal dejjem il-bogħod mill-familja naturali tagħhom. F'dik li sejjaħ bħala missjoni, il-Prim Ministru qal li f'pajjiżna hawn 217 il-foster carer li bejniethom jiffosterjaw 247 tifel u tifla. Fakkar li foster carer irrid ikun magħżul, kwalifikat, approvat u sorveljat. Filwaqt li saħaq li kull storja hija differenti, il-Prim Ministru qal li l-Gvern ħaseb fliġi biex tindirizza b'mod eku u kemm jista' jkun bilanċjat dawn is-sitwazzjonijiet. Hawnhekk innota li wara żewġ konsultazzjonijiet pubbliċi, tfal fil-fostering se jkunu jistgħu jiġu adottati wara perjodu ta' 3 jew 5 snin. Fakkar kif mal-foster care hemm marbuta spejjeż kbar u għalhekk il-Gvern żied l-allowance għal kull wilt minn 70 euro fil-ġimgħa għal 100 euro, fejn investa aktar minn 1,200,000 euro. Min barra din il-miżura dawn il-familji jkunu mejjuna b'miżuri oħrajn, fosthom tilqim b'xejn, safar b'xejn għaż-żewġ ġenituri li jkollhom isifru għal kura barra minn Malta u trasport b'xejn lejn l-iskola. Semma wkoll il-miżura ta' 10,000 euro lil ġenituri li jadottaw u qal li din is-sena aktar minn 260,000 euro ingħataw lil 27 ġenitur adottiv li ġabu tfal minn barra mill-pajjiż. Filwaqt li tenna li l-budget li ġej se jkompli jgħin lil min jiflaħ l-inqas, il-Prim Ministru kellu appell ċar biex ħadd ma jibża jirrapporta każijiet ta' abbuż. B'mod mill-aktar skiet qal li kulħadd għandu jirrapporta l-abbużi u kien għalhekk li l-liġi ġiet emendata biex timponi l-obbligu li dawn ir-rapporti isiru, speċjalment minn nies li jkollhom kuntatt dirett mat-tfal u jindunaw b'dawn iċ-ċirkostanzi. Dan l-impenn tenneħu wkoll il-Ministru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon. Nemnu bis-serjetà li għandna nibbuttaw iktar il-fostering u jekk Alla jrid kista jkun it-tfal jkunu out of care iktar ma jkunu fil-foster caring iktar aħjar. L-impenn tagħna qiegħed hemm u se jibqa' anke fil-futur. Minnati hawn il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti innota li bħala riżultat ta' dawn il-miżuri u diversi kampanji li jsiru, in-numru ta' nies interessati fil-fostering żdied bi kważi 80% minn 74 fl-2017 għal 133 fl-2018. Bl-istess mod, in-numru ta' tfal li ġew fostered tul l-istess perjodu żdied bi 28%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.